Il-Prim Ministru Joseph Muscat ħarab milli jwieġeb dwar l-iskandlu tal-viżas mediċi fejn hemm allegat li l-eks uffiċjal fil-Ministeru tas-Saħħa Neville Gaffa ixxaħħam meta ħareġ viżas mediċi lil-Libjani. Fl-aħħar jiem komplew joħorġu iżjed provi, inkluż messaġġi bejn Gaffa u l-persuna li kixef l-iskandlu. Iżda minkejja dan ma jirriżultax li l-Pulizija qed jinvestigaw wara li għalqu l-ewwel investigazzjoni u ntqal li ma sabu xejn. Fid-dawl ta' dan li l-Prim Ministru staqsejnieh meta sar jaf b'dan l-iskandlu hekk kif hemm dikjarazzjonijiet kontrastanti minnu u l-Ministru tas-Saħħa Chris Fern dwar min kien li rrapporta dan il-każ. Madankollu l-Prim Ministru ma weġebx. Meta l-ewwel darba li sir taf bl-iskandlu tal-viżas mediċi? Il-mument u l-ħin li kont informat fuq kwalunkwe abbuż għaddejtu mal-ewwel il-Pulizija. Kien hawn li Joseph Muscat dawar id-diskors u nfex f'attakk fuq il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Għalhekk dan l-istazzjon staqsih mill-ġdid tal-perjodu illi fih sar jaf meta ġie informat b'dan l-iskandlu tal-viżas mediċi. Meta saqsejtek mhux biex tikkwota? Sek ma tridx tisma' l-verità jiddispjaċini. Mhix perjodu ma' Prim Ministru. Muscat ma rispondix lanqas dwar jekk qatt xiltaqa' mal-whistleblower, anzi njorana u baqa' sejjer. Lek xi tip ta' kuntatt mal-whistleblower Prim Ministru? Fl-aħħar jiem il-whistleblower kellu jressaq rapport lill-Pulizija wara li rċieva theddid permezz ta' telefonata. Fir-rapport tal-Pulizija jingħad li qabel programm li kellu jieħu sehem fih irċieva telefonata minn xi ħadd anonimu li qallu biex qabel jipparteċipa f'dan il-programm jinsa lil uliedu. Fid-dawl tan-nuqqas ta' risposti tal-Prim Ministru, il-Partit Nazzjonalista qal li l-poplu jistenna fatti u mhux paroli dwar il-korruzzjoni f'dan il-każ. Il-Partit Nazzjonalista f'istqarrija qal li tweġġibiet xotti tal-Prim Ministru Joseph Muscat dwar l-iskandlu ta' korruzzjoni fil-ħruġ tal-viżas mediċi lil persuni Libjani. Jkomplu jikkonfermaw dak li żvelat The Malta Independent on Sunday il-ħadd li għadda jiġifieri li Muscat kien jaf b'dan l-iskandlu. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista qal li kieku Muscat ma kellux jaħbi dwar l-involviment tiegħu f'dan l-iskandlu kieku jagħti tweġibiet ċari u jgħid meta sar jaf l-ewwel darba b'dawn l-allegazzjonijiet. Min tal-anqas Muscat ilu jaf sena b'dawn l-allegazzjonijiet wara li rrefera lihom il-kap tal-Oppożizzjoni fil-laqgħa tal-Kumitat tas-Sigurtà jingħad fl-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista li tkompli li kull darba li jkun imġiel jitkellem dwar l-iskandli tal-korruzzjoni f'Kastilja, Muscat dejjem jinqabad jikdeb tant li jispiċċa jintilef fil-gideb tiegħu stess. Hekk ġralu fl-iskandlu tal-kumpaniji segreti fil-Panama ta' Chief of Staff tiegħu Keith Schembri u tal-Ministru Konrad Mizzi u hekk qed jiġrilu fl-iskandlu tal-viżas mediċi.